Il-professjonisti tas-saħħa li jipprattikaw f'Malta dejjem taw kura medika eċċellenti lin-nisa tqal u din il-liġi li se temenda l-kodiċi kriminali ma tagħmilx sens ħlifsa biex jiddaħħal l-abort f'Malta. Hekk saħaq James De Gaetano, il-consultant pathologist li ilu jipprattika l dawn l-aħħar 33 sena f'opinjoni li kiteb fil-ġurnal Times of Malta, fejn sostna li f'Malta minħabba li l-kura tas-saħħa mogħtija lin-nisa tqal hija tal-ogħla livell, ir-rata ta' mwiet tan-nisa tqal hija waħda mill-inqas fid-dinja. L-espert mediku tenna li jiddibattitu dwar din l-emenda huwa problematiku għaliex huwa bbażat fuq informazzjoni ħażina. Ix-xjenzat qal li normalment f'każijiet rari fejn il-ħajja tal-om tkun potenzjalment fil-periklu lejn l-aħħar stadji ta' tqala, il-professjonisti jweldu it-tarbija jew b'mod naturali jew b'ċesarja, iżda mhux isir abort. Dan ix-xjenzat veteran saħaq li fit-33 sena kemm ilu jipprattika l-professjoni tiegħu qatt ma kien hemm li tilfet ħajjitha għaliex ġie rrifjutat li jsir abort. Fit-Times saħaq li jista' jagħti il-każ li mara tqila titlef ħajjitha minħabba ċertu komplikazzjonijiet li jinqala waqt itqala, iżda dawn huma każijiet eċċezzjonali li jiġru darba f'mitqamar. James De Gaetano tenna li ħafna ma jafux li meta xi ħadd jagħmel abort hija aktar komuni li jibla xi infezzjoni u jitlef ħajtu bl-istess mod kif ġara f'każ ta' mara Irlandiża li mietet bis-sepsis. Huwa insista li ħadd qatt ma sema b'imwiet ta' nisa li jkunu qed jistennew tarbija u jkunu għadhom fl-ewwel stadju ta' tqala tagħhom.